Minħabba l-istat ta' deteriorazzjoni tal-flotta tal-ambulanzi f'pajjiżna, il-Gvern qed jikkri ambulanzi minn kumpaniji privati li kienu mwarba mir-Renju Unit bi spiża ta' €150 kuljum. Li ma' spiża tammont tal-eluf ta' euro ta' kull sena, tant li fl-2010 intefqu aktar minn €60,000 fuq kiri ta' ambulanzi u s-sena li għaddiet intefqu aktar minn €70,000. Minkejja din l-ispiża, il-Ministru Joe Cassar mhux f'pożizzjoni li jgħid meta pajjiżna ser ikollu flotta ġdida ta' ambulanzi u jaqaf jikkri ambulanzi mingħand kumpaniji privati. Dan wara li l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN ilha sena twissil il-Gvern b'din is-sitwazzjoni. Mela Ministru, kemm tgħidli meta ħajkonna dawn l-ambulanzi l-ġodda? Meta bil-ġurnata ma nafx. L-MUMN fl-aħħar jemelenka diversi difetti gravi li jinsabu fl-ambulanzi, fosthom ambulanzi mingħajr sireni jaħdmu, difett tekniku li jipperikola l-ħajja ta' min ikun fuq l-ambulanza u jeħtieġ kura immedjata minħabba li t-toroq ta' Malta huma dojoq u traffikużi. F'każijiet oħra ambulanzi għandhom l-arja kundizzjonata ma taħdimx u sits imkisrin. F'ċertu okkażjonijiet l-ambulanzi li joħorġu għall-emerġenza jkollhom jerġgħu jdawru lura lejn il-garaxx tal-isptar jew lejn iċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta minħabba li jkollhom difetti tekniċi li jkunu ta' periklu kemm għall-pazjent kif ukoll għall-istaff li jkun fuq l-ambulanza. Minkejja li l-Ministeru tas-Saħħa ċaħad dak li qalet l-MUMN u qal li dawn huma biss allegazzjonijiet mingħajr ebda bażi, għal mistoqsijiet ta' One News il-Ministru Joe Cassar ma ċaħadx li l-ambulanzi f'pajjiżna għandhom dawn id-difetti kollha. Irreferejtkom għal dak li ħareġ bħala stqarrija uffiċjali ma tgħidilx. Hija ma qudiema mhux qed tirrispondi għad l-istorja tista' tirrispondi issa. M'għandix niżid. F'kummenti lil One News, Paul Paċ, il-President tal-MUMN, qal li l-Ministru Cassar ma ċaħadx li l-ambulanzi għandhom difetti tekniċi u baqa' ma tax data ta' meta l-isptar Mater Dei ser ikollu flotta ġdida tal-ambulanzi. Paul Paċ irrimarka wkoll li l-Gvern ma qalx meta ser issir il-leġiżlazzjoni biex l-infermiera speċjalizzati jkunu jistgħu jagħtu mediċinali sakemm il-pazjent ikun f'ambulanza qabel jasal Mater Dei.